Inselmulkom, fisem Horizons illum se nippreżentawlkom ktieb ġdid, Kwarantina ta' Jim Crace u maqlub għal Malti minn Charles Flores. Crace mhuwiex isem ġdid għal Malta għax huwa professur affiljat mal-istess Università ta' Malta minn fejn qed isir dan il-filming. Flores min-naħa l-oħra huwa kittieb poeta lokali stabbilit. Nistqarru li Kwarantina mhuwiex ktieb tas-soltu, anzi mhuwiex għal kulħadd. Jekk il-qarrej ħajqa fil-comfort zone tiegħu jew tagħha u jaħseb li se jaqra dan ir-rumanz għal modija ta' żmien biss, allura jkun jaqbel li ma jaqrax. Għax Kwarantina huwa rumanz li se jisfida lil qarrej. Proża qawwija immens kemm fil-kontenut kif ukoll fl-approach għall-istess rakkont. Donnu il-karattri kollha fil-ktieb qegħdin jisfidaw. Għax il-kwarantina li qed nitkellmu fuq għallum f'dan il-ktieb mhijiex il-kwarantina tal-pandemija li bħalissa għaddejja d-dinja kollha minnha. Imma il-kwarantina ta' dan ir-rumanz hija rakkont tal-40 jum li għamel il-mulej fid-deżert bħala sagrifiċċju. Storja li seġġana nħaffru fil-font ta' dak li nemnu u fir-ruħ ta' kull wieħed u waħda minnha. Ta' min jgħid li Kwarantina rebaħ il-Premju Whitebread 3 snin ilu fl-2018, wieħed mill-aktar premji prestiġjużi li jingħataw fil-qasam tal-proża letterarja. U jiena hawnhekk ħanħallikom għal diskussjoni li se ssir bejn l-awtur Charles Flores, it-traduttur, u l-mistieden tagħna Tony Sant. Fidejkom ħbieb. Grazzi ħafna David. Jiena nixtieq nibda Charles. Billi nieħu żewġ spunti minn din l-introduzzjoni ta' David Bezzina bħala il-pubblikatur fi Horizons. U semma żewġ affarijiet illi jiena laqtuni mill-ewwel, illi dana mhuwiex ktieb għal kulħadd. Jiena inbiddilha kieku dik u jiena ngħid illi għalkemm dan mhuwiex ktieb għal kulħadd, dan huwa ktieb illi jista' jaqrah kulħadd għax għandu jaqrah kulħadd. U niġu għaliha mod ieħor din. Niġu għaliha billi David mod interessanti meta iddeskriva f'sentenza dwar xi x'inhu r-rumanz, irrefera għal karattru ta' Ġesu f'dan ir-rumanz bħala il-mulej. U hemmhekk hemm propju distinzjoni naħseb jiena sinifikanti bejn il-kultura tagħna illi mhuwiex għalina dan il-ktieb biex naqrawh versu il-kultura vera illi qiegħed jippreżenta dan il-ktieb. Ħalli minflok inkompli ngħid jien niġi biex tgħid int. Forsi din nistgħu niġu għaliha permezz ta' dan id-distakk illi tkellem dwaru wkoll David fl-introduzzjoni bejn il-kwarantina tat-titlu u propju is-suġġett f'dan ir-rumanz. U l-esperjenzi attwali tal-llum ġifieri li aħna naturalment permezz ta' Jim Crace qegħdin inħarsu lejn din il-ġrajja mistħajla parti minna potenzjalment ħafna fattwali minn għajnejn tal-lum, anke jekk ir-rumanz mhuwiex miktub llum imma miktub diversi snin ilu. Iva, jiena naħseb illi kemm l-introduzzjoni ta' David, kif ukoll tiegħek, Ton, ersaqna lejn din l-isfera li għandna qudiemna, li fiha qed nippruvaw nidħlu f'dak l-ispeċi ta' filmat dwar l-ispazju, rajnihom dawk il-films fejn inti tista' tidħol bidejk tara x'hemm ġew terġa' toħroġ tiġri. Kulħadd jiftakara din ix-xena tal-aljeni u mhux naf jien. Meta int għandek ġrajja tal-fejn se ilu, mhux faċli tipprova tibni fuqha tnaqqas iżid jew da, imma dik hija l-isfida intellettwali li joffri dan il-ktieb. Naħseb illi importanti ħafna illi meta niġu biex naraw temi bħal dawn kif se nwaslhom għas-suq Malti. Il-pubblikatur jiena nifhimha joqgħod 100% attent li qed jersaq b'mod illi mhux joħloq kontroversja, iżda joffri sfida. U naħseb illi kif spjega tajjeb David, l-isfida qiegħda hemmhekk. 2000 sena ilu u qed nikdbullhom propju fl-2021. Sena li hija karatterizzata mis-sagrifiċċju personali li hija l-kwarantina
ħafna nies kellhom jgħaddu minn kwarantina anki jekk ma ntlaqtux minn dan il-virus erriet, imma mbagħad kellek il-kwarantina is-sawma biex ngħidu hekk bil-Malti ta' 40 jum li kien għamel Ġesu Kristu fid-deżert. Għaliex, it-tixbieħa tantija sabiħa hawnhekk. U dak kien propju li wassalni lili biex nipprova ngħid naqleb dan ix-xogħol għal-Malti għaliex għax fil-Malti rari ferm jekk qatt kellna it-tentazzjoni li nisfidaw stejjer antiki li naċċettawhom sa minn tfulitna u biljet kollu naċċettawhom imma billi nistaqsu, billi niddiskutu, billi nfittxu iktar fil-fond u naraw fejn aħna u fejn konna. Naħseb illi għandek tlaqqija interessanti mhux biss intellettwali, anki spiritwali. Ekku, naħseb illi din l-isfida hija riflessa wkoll anke fir-romanz innifsu. Fis-sens li mhux biss il-karattru ta' Ġesu, imma anke karattri oħra. Fir-romanz jgħaddu minn dubi, minn flok iċ-ċertezza. Għana ħafna drabi fit-twemmin tradizzjonali, anke speċjalment tagħna bħala Maltin, it-twemmin tradizzjonali Kattoliku, Nisrani u x'naf jien, hemm ċertu ċertezza fih. Mentri hawnhekk mingħajr ma nifilosofizzaw iż-żejjed u mingħajr anke ma nkunu teoloġiċi żejjed u noqogħdu pereżempju nikkwotaw lil Sant Augustin kif għamilna intew jien meta anke konna qed nippreparaw għal din it-taħdita. Imma din l-idea tad-dubju hija xi ħaġa li mhijiex fit-tradizzjoni tagħna, anzi b'ċertu ċertezza. U xtaqtek illi titkellem dwarha din anke kif rajta inti bħala xi ħaġa li ġibditek biex tidħol għal din l-isfida differenti, din l-isfida letterarja biex titraduċi dan ir-romanz. Wisq nibża li hija karatteristika ma rridx imur lura għas-snin 60 b'xi mod nostalġiku, imma naħseb teżisti ġenerazzjoni fostna li għadha tferfer biex niftehmu fejn telet tistaqsi. U kien propju dan li għażel il-ġenerazzjoni ta' snin 60 minn oħrajn forsi qabilha u anki waraha, illi fejn jaraw sfida jidħlula u jistaqsu. Mhux biex joħolqu d-dubju, għalkemm huma stess probabbilment ikollhom id-dubji, imma sempliċement biex joħolqu forum ta' diskussjoni li fih ċerti aspetti importanti għall-individwu u mhux biss bħala soċjetà ikun jistgħu jiġu diskussi l-akbar ħelsien possibbli. Jiena dejjem ħarist lejn il-fatt illi mhux neċessarjament tibqa' marbut mal-passat imma fl-istess ħin mhux tagħmel tinqata' minnu b'kapriċċ. Meta tistaqsi u tasal għal femmit personali tiegħek, kif għamel propju Jim Crace f'dan ir-romanz, ma nistax nitkellmu fuq romanz, mhux ktieb ta' storja, mhux ktieb ta' riċerka bħala tali, u għandek il-ħlejqa fih, għandek il-ħlejqa ta' Ġesu differenti milli nafu ħafna, għandek il-ħlejqa ta' karattri li hemm madwaru propju matul din il-kwarantina illi jixelu r-romanz, jixeluh bil-lem tagħhom, jixeluh fommhom, jixeluh bil-mod kif jaħsbu dwar Ġesu u viċi versa kif Ġesu jaħseb dwarhom. Din hija l-sfida kbira li joffri Jim Crace f'dan ix-xogħol kolossali tiegħu illi niskanta kif fil-fatt ma kienx hemm intħajjar min jagħmlu qabli u jippreżentaha bil-Malti. Jista' jkun kif hemm dik it-tikketta tal-ġenerazzjoni li tibqa' tażilna minn oħrajn, mhux għax speċjali, sempliċement għax tlajna f'ambjent li ġalna nistaqsu, li ġalna nisfidaw, li ġalna noħolqu dubju biex aħna nifhmu aktar. U hemm punt li anke għamilt inti stess dwar nuqqas ta' kwantità jekk xejn ta' materjal fil-letteratura Maltija ta' dawn l-aħħar anke 50-60 sena apparti qabel illi jorbot ma' dawn dan it-tip ta' suġġett. Forsi uħud jgħidu iva, Franz Sammut u x'naf jien imma li forsi joqrob lejn dan imma mhux daqstant. U allura naħseb illi iktar minn kollox hawnhekk hemm il-bidla li ġrat illi naħseb illi din it-traduzzjoni tiegħek hija parti minnha. Ta' jekk hemmx bżonn aktar traduzzjoni qabel ma naslu li aħna anke fil-letteratura tagħna nibdew naħsbu b'dan il-mod b'mod aktar kwantitattiv milli biss kwalitattiv, jiġifieri li kollna aktar minn dan it-tip ta' ħsibijiet li jiġu riflessi fil-letteratura. Li għamilt sew irbatta mal-ġenerazzjoni tiegħek għax naturalment
il-bidla sostanzjali fis-soċjetà, hemmhekk kienet naturalment ħafna jistgħu ħarsu lejn dan kollu bħala qabel l-Arċisqof Gonzi u wara l-Arċisqof Gonzi jew fi żmien l-Arċisqof Gonzi aħjar milli qabel u meta spiċċa l-Arċisqof Gonzi l-hawn. Ġifieri l-affarijiet kienu aktar ristretti u il-mod kif iċ-ċertezza kienet ferm aktar hemm fit-tip ta' dottrina u dik hija l-kelma illi kienet imħadna u mħaddma mill-Knisja Kattolika f'Malta f'dawk is-snin. Xtaqt però illi ma nagħtux l-impressjoni, speċjalment lil min għadu sa jaqra dan ir-romanz, illi dan huwa xi romanz reliġjuż. Naħseb illi daqskemm huwa reliġjuż huwa romanz politiku. U l-aspett politiku anka ta' Jim Crace bħala awtur huwa mibni sew naħseb jiena fis-sottotest ta' dan ir-romanz. Ġifieri it-twemmin mhux biss reliġjuż imma wkoll politiku f'dan il-każ. Tista' toħodha din anka inti bħala it-twemmin mhux biss reliġjuż imma anka dak politiku tiegħek bħala traduttur. Naħseb għandek xi tgħid dwar dan ukoll, Charles. Iva, le, m'hemmx dubju, hawnhekk għandek żewġ vini għaddejjin fil-romanz oriġinali ta' Jim Crace. Għandek il-vina reliġjuża between quotes u għandek il-vina politika. Ma ninsewx li Crace innifsu jistqal illi l-ispirazzjoni tiegħu għal dan ix-xogħol kienet propju il-kwistjoni soċjali fi żmien Margaret Thatcher fl-Ingilterra. Fejn dana beda jara d-batijiet, ma ninsewx dana tela u għex ħafna fil-żona ta' Birmingham fl-Ingilterra. Fejn kellek faqar, mhux biss intellettwali, imma faqar anki veru li taraħu tmissu bidejk. U ma stajtx ma nidħolx fl-ispirtu tal-kitba tiegħu jien, meta jiena ġej ukoll minn distrett fil-pajjiż, il-Kottonera, fejn kellek prattikament l-istess sitwazzjoni soċjali, fejn kellek bnedmin qegħdin ibatu qegħdin ifittxu xi ħaġa li biha jistgħu jtejbu ħajjithom u qed isibuha diffiċli. Allura hemmhekk daħal l-element politiku li semmejt inti, Tony. U element qawwi, l-epoka ta' Thatcher fl-Ingilterra hija xi ħaġa li llum hija parti mill-istorja li għadha tiġi diskussa u għadha kontroversjali ħafna, hekk ukoll nemmen jien is-sitwazzjoni soċjopolitika fil-Kottonera minn fejn ħriġt jiena. Ma ninsewx jiena twilit fil-Kalkara, hemmhekk għaddejna minn esperjenzi li xejn ma kienu sbieħ, inti semmejt is-snin 60 u semmejt anki il-Knisja Kattolika f'Malta, l-Arċisqof Gonzi u karattri oħra dominanti ta' dik l-epoka, jiena l-inqas u ħafna tal-età tiegħi konna tfal, imma t-timbru ta' dik il-kwistjoni għadu hemmhekk iħuf ġew moħħna kontinwament, għadna nħossu għaliex għandna rajna missirietna u l-ommijietna ibatu tbatijiet morali. Rajnihom jippruvaw jistaqsu għaliex hawnhekk nidħlu issa fid-dritt tal-espressjoni. Għaliex tista' tesprimi l-espressjoni ssib ruħek kundannat. Dana vera timorru lura, però mhux nostalġija di dat nibnu saf fuq staff ta' storja illi nemmen li anki Jim Crace fix-xogħol oriġinali tiegħu intenni kien qiegħed jagħmel u għamlu b'suċċess kif nafu rebaħ premijiet internazzjonali. Illum Jim Crace huwa isem magħruf internazzjonalment u biex ngħid hekk il-fatt li huwa professur assoċjat mal-Fakultà tal-Arti fl-Università ta' Malta huwa xi ħaġa li bla ma trid isselmilha u taħu pjaċir li hemm dik il-konnessjoni Maltija. Jien ma kontx naf da kollu skoprejtu wara l-ewwel kuntatti biex stajna nibdew naqilbu dan ix-xogħol. Imma inti semmejt ukoll it-terminoloġija. Apparti it-tematika. Għandek it-tematika fejn tiżviluppa mill-ġdid fis-snin 60 wara li konna nikkonċentraw wisq fuq l-imħabba, il-patriottiżmu, ir-reliġjon. Minn hemmhekk dejna ħerġin u noħorġu b'tematika ġdida, xi ħaġa rikonoxxuta minn Giuseppe Cuti, Giuseppe Aquilina u bosta ġganti oħra li jirrikonoxxu din it-taqliba li seħħet. Ma rridx nitfalan kritijajja, ma nsi ħan inqata' mill-ewwel kemm jista' jkun. Il-qarrej tal-lum u inti semmejtu ftit qabel irid isib il-konnessjoni li hemm bejn dan kollu li joħodna 2000 sena ilu u llum.
realtajiet li semmejnihom ukoll. Imma naħseb illi tajjeb ngħidu illi l-bżonn li nfittxu kodba ta' dan it-tip illi forsi ma kenniex li min iwassalu, inti semmejt il-Franz Sammutu, jekk kien hemm wieħed illi mess propju id-dubju u l-kontroversja kien Franz, ħabib tiegħi nsellimlu nittamel qed jistrieħ fil-paċi bħal kulħadd. Imma jekk tibda ddur issib li anki meta kellna awturi u poeti illi pruvaw jinfdu ċertu preġudizzju ma rnexxilhomx għaliex għax forsi kienu xi ftit iktar ħenjin, kienu xi ftit iktar ansjużi li ma jkissrux, ma jwaqgħux il-kolonni li fuqha hija mibnija dik is-soċjetà. Dak is-sens ta' ribellioni li ntwera xiera ta' snin qabel daqqa waħda dab u ġi fix-xejn. Jiena hekk forsi nista' ngħid dwar jew biss li ppruvajt illi ma nidħolx, ma ndubx u nsir parti minn dak il-kurrent li hemm għaddej intellettwali fil-pajjiż u forsi għalhekk ħajjarni biex nidħol għalih dan il-ktieb. Però tajjeb ngħidu illi t-tematika qed tikber ma ninsewx kemm ħarġu awturi ġodda żgħażagħ tajbin illi rridu nsellmulhom. Jiena flok inħares lura u ngħid jiena dejjem ngħid illi l-ġenerazzjoni ġdida għandek tagħtiha ċans, għandek tħalliha timraħ, għandek tħalliha toħroġ u tifhem u tipprova tifhem lilha nnifisha. U qed jiġri u ġara fostna da kif nafu kien hemm anki problemi ta' ċensura. Fejn tidħol it-traduzzjoni wkoll, Tony, tajjeb illi nsellem ukoll il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb għal fatt illi kien hemm aċċenn qawwi fuq it-traduzzjoni. Kien hemm żmien meta nsejniha din. L-ewwel wieħed jien dan kien l-ewwel esperiment tiegħi jiena biex nagħmel traduzzjoni minn dejjem xtaqt imma qatt ma kelli ħin. Jiena kif taf inti u forsi kif jafu min qed isegwina, minn dejjem kont konness fil-kitba u għad nisallhom għaddej. Però it-traduzzjoni dejjem ħrabta għax hemm dixxiplina speċjali għaliha. Qed nittama li f'dan il-ktieb, f'din it-traduzzjoni ta' Jim Grace, irnexxieli b'xi mod niddixxiplina lil innifsi li nwassal il-messaġġ mixtieq. U tajjeb li nitkellmu ftit fuq hekk, Charles ukoll nħarbu lilin minn dawk l-ħirsa tal-imprimatur u n-nihil-obstat ta' żmien l-Arċis of Gonzi, ġifieri u niġu verament. U din ir-realtà manka il-personali tiegħek fit-traduzzjoni għax jekk hawnhekk f'dar romanz għandna sfida u sfida twemmin kważi ngħidu hekk jew sfida ta' twemmin tradizzjonali, hawnhekk għandek inti wkoll l-isfida ta' traduzzjoni ta' romanz illi anka il-kitba tiegħek għalkemm inti ir-romanz mhuwiex xi ħaġa li qatt ma ktibt, imma inti m'intix primarjament romanzier, ħafna mill-kitba tiegħek primarjament hija ġurnalistika. Imma parti hekk inti poeta. Ġifieri kieku kellna ngħidu l-aktar tliet affarijiet li ktibt, ir-romanz jiġi t-tielet waħda minnhom dawn. U it-traduzzjoni issa tiġi r-raba' waħda allura f'dan il-każ jew forsi l-ħames għax hemm manka tip ta' kitbiet oħra. U dan dwar din l-isfida jiena xtaqt li forsi norbota mal-bilingwiżmu jekk mhux il-multilingwiżmu tagħna bħala Maltin. Sew bħala qarrejja kif ukoll bħala kittieba jew forsi anke kelliema fil-każ ta' minnu bħali. Imma l-isfida ta' traduzzjoni għalik x'fissret? Tkellem ftit dwar din l-ewwel esperjenza sostanzjali tiegħek għat-traduzzjoni li ġiet ippubblikata issa. Tajjeb, Tony, għandek raġuni l-ewwel imħabba tiegħi fil-kitba kienet il-poeżija. U l-poeżija era unikament bl-Ingliż. Però kont ix-xurtijat jien li fl-ewwel snin ta' l-iskola sekondarja kelli Brother Henry Gregg, li hu magħruf kemm għall-grammatika tiegħu u xogħlijiet oħra li kiteb inkluża poeżija, illi kienu li ħajjarni nibda nikteb bil-Malti, kellu maħabba kbira għall-Malti u nexxielu inissila fija. Imma it-traduzzjoni, l-ewwel traduzzjoni li għamilt kienet propju li tal-Malti diversi poeżiji ta' Robert Browning milli dak iż-żmien konna qegħdin nistudjaw għal-livell ordinarju fis-sekondarja. U ħadd pjaċir li niftakar meta pubblikajt xi tnejn minnhom kien ikkuntattjani l-veteran Charles Abela Mizzi biex propju għamilna programm fuq dik it-traduzzjoni x'aktarx f'qajra tiegħi tal-poeżija ta' Robert Browning. Dak kien l-ewwel tentattiv tiegħi.
meta ġejnaw għal da żminijiet, daqstant snin wara, tibda tirrealizza kemm hija aktar diffiċli, kemm hija sfida. L-onet, jekk ma tidħolx fil-qoxra tal-awtur oriġinali, inti diffiċli ħafna li twassal dawk il-ħsus li xtaq iwassalhom. Tidħol fil-qoxra tiegħu, tilbes il-libsa tiegħu, tifhem, tħoss u temmen dak li qed jgħidlek. Dejjem fl-ambjent tar-romanz li fih innifsu huwa mimli ħlejqiet, huwa mimli kwistjonijiet u karattri fittizji. Imma fl-istess ħin titrażżan lilek innifsek. Ma tix titlef lilek innifsek. U hawnhekk huwa titlaqqija bejn dak li ħassejt inti fl-awtur oriġinali u dak li għandek inti b'mod naturali. L-artist ġo fik, x'qed jgħid inti? Meta inti qed twassal għal pubbliku kompletament differenti milli kellu Jim Crace. Ġifieri għandek żewġ tiswieq hawnhekk. U s-suq tagħna kien jeħtieġ nemmen jiena din it-tlaqqija taż-żewġ awtur, taż-żewġ kittieba barra li anki għandna l-gwarniċ kompletament differenti. Aħna ħadna l-gwarniċ tal-kwarantina, mhux sempliċement għall-esperjenzi li qed ngħixu llum. Il-kwarantina fil-verità x'kienet tfisser oriġinarjament u l-kwarantina tal-lum. Żewġ sofferenzi però, żewġ dbatijiet. Din hija dbatija li jipprova joħroġ l-awtur, din hija t-tixbieħa li saret mal-epoka Thatcher, mal-epoka tal-ġlieda politiko reliġjuża f'Malta, imlaqqin xulxin, joħorġu l-isparks u qed jittama l-qarrej jasal biex isib it-triq tan-nofs bejn l-awtur u t-traduttur. Jiena l-akbar tama tiegħi tibqa' li jiena b'xi mod għamil ġustizzja max-xogħol oriġinali. Kull traduttur jippretendi li qed jagħmel ġustizzja max-xogħol oriġinali, mingħajr però ma jitlef dik l-identità personali tiegħu li dejjem se titfaċċa x'imkien tiskappalu minn hawn u tiskappalu minn hemm. U l-identità mhijiex xi ħaġa fossilizzata però, Charles. Allura li xtaqt nisma' minn għandek, jien huwa wkoll dwar x'għamel possibbli allura issa tax-xogħol li għamilt inti ta' traduzzjoni hawnhekk fuq dan ir-romanz ta' Jim Crace, illi forsi ma kienx possibbli qabel jew illi huwa possibbli issa x'kellek din l-esperjenza. Iva, hemm mistoqsija illi biex ngħidlek poġġi fuq l-iskaffa diversi tqanqiliet. Insa ovvjament l-sfida ta' kittieb illi jixtieq iwassal xogħol imprezzabbli fil-qasam tal-letteratura lokali tiegħu. Il-Malti għandu bżonn, aċċettajna l-fatt li għandu bżonn jkollu aktar traduzzjonijiet u tajjeb li nkoraġġixxu traduzzjonijiet. Imma il-fatt jibqa' illi għandna kemm għandna awturi, għandna kemm għandna ġenerazzjonijiet ta' kittieba xjuħ u żgħażagħ li qegħdin iwasslu l-kotba tagħhom. Nibqgħu bil-bżonn illi dan il-kuntatt mal-letteratura dinjija ma jintilifx. Il-letteratura Maltija tista' tistana meta jkollha xogħlijiet maqlubin tajjeb għal-Malti ta' xogħlijiet kbar fil-qasam dinji. Għaliex? Għax aħna nittrattaw ħafna suġġetti u żgħażagħ tal-lum qegħdin nittrattawhom. Imma pereżempju fil-kwarantina nifhmu li jista' jkun hemm l-ambjent ukoll imdaħħal fin-nofs, nistgħu nifhmu l-espressjoni ħielsa li diġà semmejniha li bniedem jista' jwassal il-fehma tiegħu mingħajr ma jkun ittimbrat, kundannat jew inkella anki mwarrab. Id-dinja spazjali, jiena bdejt minn hemmhekk fil-bidunet, nafu fejn sejra d-dinja sejra lejn kolonjaliżmu ġdid, ma mhux hawnhekk, f'dinjiet oħra. Diġà hemm tellieqa bejn iċ-Ċiniżi u r-Russi u l-Amerikani min se jkollu l-ewwel bażi fuq il-qamar. U hemmhekk ukoll ħadd iżviluppa letteratura ġdida, ma naħsibx li se jkunu l-kittieba Maltin u poeti Maltin bir-rispett kollu lejn kulħadd illi se jaqbdu ma' dak temi u jiżviluppawhom mill-ewwel, se jkollna żgur xogħlijiet miktubin b'lingwi oħra li tajjeb nħarsu lejhom u nibdew nħarsu lejn il-futur. Jekk aħna f'ħajjitna ma ċanna ċans li nilħu ċerti esperjenzi, ma żgħażagħ tal-lum se jilħquhom u jkunu lesti. Bl-istess il-letteratura. Letteratura Maltija jekk mhux ħad tibqa' miftuħa u tibżam il-kontroversja jew inkella tibżam l-isfidi, allura ħanbatu iktar. Ma ninsewx il-letteratura Maltija diġà għandha sfidi ferm akbar minn sempliċi espressjoni ħielsa, minn sempliċi ħsieb ta' kittieb illi l-ispirazzjoni tiegħu kellha
diversi modi u kellu diversi modi ju anki biex iwassala. Il-taħdita tagħna kif qed taraw Charles mhijiex biss dwar dan ir-romanz. U interessanti kemm għal diskussjoni u ħsieb dwar punti oħra b'dan ir-romanz, imma xtaqt illi tal-anqas anke biex nagħlqu nitkellmu tikka żgħira oħra dwar ir-romanz innifsu. U allura li xtaqt nistaqsik huwa li tgħidilna kif tħajjar lil min anka forsi qiegħed jarana u jismana biex nifittex jaqra dan ir-romanz anke jekk forsi ninsew għall-mument illi anka huwa traduzzjoni. Iva, naħseb importanti ħafna din illi nifhmu illi l-ktieb irid joffri xi ħaġa lill-qarrej lokali. Issa ma rridux nofru nostalġija diġà ċettajnija, ma rridux nofru reliġjon tradizzjonali, ma rridux nofru idejat illi tibża tiddiskutihom, imma pereżempju l-ewwel ħaġa li ħajritni fil-ktieb kienet illi fil-kitba ta' Grace tant hemm affarijiet, tant hemm ambjenti, aspetti li fakkruni f'Malta, li bla marrid tajtu bixra Maltija f'moħħi jiena. Għaliex, għandek il-nixfa, għandek il-pjanti, għandek il-teddid minn kullat meta bniedem jinqabad fid-deżert. Ambjentat fil-Mediterran wara kollox ċellu. Mediterran dejjem. Imma tant hemm affarijiet li nafuhom, tant illi tasal tibda tgħid Esu kien Malta, sa Jim Grace jaf li Malta, għana nafu li maħniex deżert, ma nafu wkoll kemm għandna bħal mandu l-Mediterran kollu affarijiet komuni. U kien hawnhekk illi ispirani biex nipprova nwassal dan il-ktieb bil-Malti. Naħseb illi però l-akbar aspett sabiħ li għandu x-xogħol oriġinali ta' Jim Grace u nittama li jiena wkoll qed inresqu għall-attenzjoni. U l-fatt illi meta inti qed titratta dan l-ambjent u speċjalment dan is-suġġett qed tagħmlu mhux b'element ta' supervja, laqas qed tagħmlu bi-sfida tipika la antika, qed tagħmel sfida intellettwali. Iż-żgħażagħ tal-lum ma jiddejqu xejn mill-isfidi intellettwali kif qed naraw anke minn ħafna kotba ġodda li ħarġu tul dawn l-aħħar 19 snin. Għandek żgħażagħ li mhumiex jiddejqu jistaqsu, mhumiex jiddejqu juru d-dubji tagħhom. U naħseb li kollox ma kollox din il-kobba imħabbla kbira Tony kienet propju dik illi mbuttatni biex nasal biex nagħmel din it-traduzzjoni. Jim Grace tagħna xogħol mill-isbaħ, nerġa' ngħid nittama li meta wieħed jaqrah bil-Malti jista' jsir ħafna minn dawk it-trufijiet sbieħ li nixtieq insib jien u niġbidhom lejja biex wieħed joħloq riżultat aħħari biex Jien nawguralek lilek u l-pubblikaturi tiegħek l-Horizons illi ħarġu dan il-ktieb illi dan il-ktieb jinqara minn bosta nies illi ifittxu il-kitba bil-Malti u ktieb illi m'għandix dubju li sa jintlaqa' tajjeb minn tipi differenti ta' udjenzi wara kollox l-istess kif intlaqgħu il-verżjoni oriġinali u traduzzjonijiet oħra ta' dan l-istess ktieb b'lingwi oħra. Jiena biex nagħlaq Charles nirringrazzja lilek illi stedintni għal din it-taħdita miegħek pubblika. Hawnhekk inti u jien inna nafu lil xulxin ħafna snin, prattikament minn meta kont għadni bil-kemm żagħżugħ jien, inti ġa kont għadek mhux żagħżugħ, imma naħseb kont għadet tiddeskrivi lilek innifsek illum bħala żagħżugħ dak iż-żmien. Iva, interessanti illi nawinti tqajna f'ħafna studios, imma ma nasibx għatta minna intervista virtualment kif propju minna din id-darba. Attualment ċertament li le. U allora ir-realtajiet tiegħek u ta' biċċa kbira tan-nies li qegħdin jaraw din it-taħdita tagħna hija f'Malta fil-waqt illi tiegħi hija ta' ferm aktar minn kwarantina issa lilin minn Malta wkoll. Ekku, ma xtaqx li nagħlqu din l-intervista mingħajr ma nwassal ir-ringrazzjamenti jgħid propju lill-pubblikaturi l-Horizons illi mill-ewwel urew li xtaqu li nkompli bit-traduzzjoni, sibna kooperazzjoni kbira min-naħa tal-awtur, grazzi għal konnessjonijiet tiegħu Maltin, imma Horizons naħseb li huma pubblikaturi li ma jiddejqux, jieħdu sfida u joffruha.